Il-Gvern fassal 3 prioritajiet ta' fejn għandu jinvesti l-fondi Ewropej għal perjodu 2014-2020. Meta kien qed inidi l-programmi marbuta ma' tħaddim ta' dawn il-fondi, id-Deputat Prim Ministru Louis Grech qal li lan mhuwiex biss li jsiru proġetti fl-immedjat. Fisser kif għandu jkun hemm impatt pożittiv li jgawdu minnu il-ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni. Għalhekk it-3 prioritajiet huma l-kapital uman, l-ambjent u l-ekonomija. Aħna ndirizzajna l-3 prioritajiet tagħna għax nemmnu dak li għandu bżonn il-pajjiż mhix għal bżonnijiet immedjati ma anki għal futur. Kull ħaġa li nagħmlu aħna maħniex qed naħsbu f'dak li l-pajjiż, l-ekonomija tagħna, is-soċjetà tagħna għandna bżonn bħalissa, però anki ovvjament irridu naħsbu b'mod inħallu l-legat tagħna l-ġenerazzjoni futuri. 132 miljun euro ser jintefqu għal aktar inċentivi fuq ħolqien tax-xogħol, il-garanzija żgħażagħ, miżuri li jindirizzaw studenti li jitilqu kmieni mill-iskola u aktar scholarships għal studenti fuq livell ta' masters u dottorat. L-iżvilupp tal-kapital uman li huwa l-iktar riżorsi vitali għal pajjiżna, huwa l-unika riżorsa vera li għandna, u għalhekk irridu ninvestu fil-potenzjal tal-poplu Malti, aħna ninvestu qegħdin f'ħafna proġetti li jagħtu mod fl-edukazzjoni pereżempju li ovvjament il-potenzjal tagħna kollu jista' joħroġ. Għall-ambjent u l-inklużjoni soċjali, il-Gvern alloka xejn inqas minn 400 miljun euro. Dawn il-fondi ser jintużaw ukoll għal wieħed mill-akbar proġetti tal-Gvern. U wieħed mill proġetti li beħsibna nagħmlu hija fejn indirizzaw l-ixxu ta' diżabilità meta aħna qed ngħidla ħajkonna proġetti fil-komunitajiet fejn ovvjament li jagħtu wkoll evoluzzjoni differenti lis-soċjetà tagħna. Id-Deputat Prim Ministru fisser kif b'dawn il-fondi l-ekonomija ħad tikber aktar, anke għax il-Gvern alloka 53 miljun euro għall-intrapriżi żgħar u medji li huma l-qalba tal-ekonomija tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch spjega kif in-negozjati għal dawn iż-żewġ programmi kienu negozjati li saru f'ambjent pożittiv ħafna. U ħabbar li l-ewwel sejħa għal dawk li huma interessati li jibdew jibbenefikaw minn dawn il-fondi ser toħroġ il-ġimgħa d-dieħla.